Fil-parlament f'Novembru tal-2012, l-eks Ministru George Pullicino ma kienx ta' dettalji dwar il-kuntratt b'valur ta' 35 miljun euro u l-illum qiegħed ikun jikkontestat mill-gvern. Dan anke jekk Xahrejn qabel kien diġà ħabbar b'ċerta prominenza li l-kuntratt kien sejjer għand Alberta Photovoltaic Consortium. Dik is-sena il-Ministru Leo Brinkat dak iż-żmien deputat fl-Oppożizzjoni kien diġà beda jistaqsi n-numru ta' mistoqsijiet dwar il-kuntratt u dwar jekk kienx wieħed vantaġġuż. Fost oħrajn saret mistoqsija parlamentari f'Novembru u li kienet imwieġba fil-21 jum tal-istess xahar. Brinkat staqsa fiex kien il-proċess tal-aġġudikazzjoni u dwar kemm kienet il-feed interif maqbula. Iżda fil-Parlament Pullicino ftit li xejn ta' dettalji kien qal biss li l-proċess tal-aġġudikazzjoni jinsab fi-studju avvanzat. Għal ukoll ir-rata l-aktar avvantaġġuża kienet referuta lill-Awtorità ta' Malta għar-riżorsi għall-approvazzjoni u li ma kellix ċinata iktar informazzjoni. Iżda Xahrejn qabel Pullicino kien diġà ħabbar li l-kuntratt se joħduh l-Alberta u qal il-valur tal-kuntratt huwa ta' 20 miljun euro. Saħansitra dan kien irrapportat f'diversi mezzi tax-xandir. Illum il-gvern qiegħed jirrifjuta li jonora l-kuntratt iffirmat qabel elezzjoni ġenerali li għaddiet u li kien deskritt bħala xokkanti. Il-gvern qiegħed jargumenta li dan se jwassal biex jitħallsu 11 miljun euro żejda minn flus iċ-ċittadini fuq dawk magħrufa bħala feed-in tariff. Il-kuntratt jgħid li l-gvern għandu jħallas lill-Alberta 22 ċentesmu għal kull kilowatt hour ta' enerġija, meta klijenti normali jitħallsu 16 ċentesmu għal kull kilowatt hour. Dan ifisser kważi 7 ċentesmi iktar kull kilowatt hour u fuq il-medda tal-kuntratt dan ifisser 11 miljun euro iżjed.